Id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni f'seduta parlamentari li kommemorat il-100 sena mill-ftuħ tal-Parlament Malti kien out of order. Hekk innota l-editorjal tal-Gazzetta Torċa fejn intqal li Bernard Grech għażel l-attitudni tal-Gażin il-ħadd filgħodu li mhix adattata biex tmexxi lil pajjiżek. L-editur tal-Gazzetta kiteb li l-konfront m'għandux ikun ir-regola tal-ġurnata u li d-diskors ta' Grech stona f'seduta parlamentari kommemorattiva. Żied jgħid li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu kull dritt u anke obbligu li kritika, iżda għandu jifhem l-okkażjoni li jkun qed jitkellem fiha. Ikun hemm momenti fejn dak li jkun jeħtieġ pajjiżna ikun sinjal ta' għaqda nazzjonali u ta' nhar it-tnejn kien wieħed minnu. Iżda Bernard Grech dan ma femux biex anke fl-assenza tal-Prim Ministru li kien fi Glasgow jirrappreżenta lil pajjiżna, il-kap tal-Oppożizzjoni spiċċa ma qamx l-okkażjoni, saħaq l-editorjal tal-Gazzetta. L-editur żied jikteb ma jistax ikun li jintilef biss f'dadija waħda ta' negattività fejn dak li jagħmel u ta' madwaru tajjeb u dak li jagħmel ħadd ieħor kollu ħażin. L-editorjal imbagħad innota l-messaġġ tal-Prim Ministru fġieħ l-interess nazzjonali kemm meta mistoqsi dwar l-elezzjoni ġenerali u anke fl-indirizz meqjus li għamel fil-konferenza tal-COP26 fi Glasgow dwar it-tibdil fil-klima. Tuħu nifs tara l-Prim Ministru ta' pajjiżek ma jqax fit-tentazzjoni tal-logħba politika partiġjana għax meta qed nirkupraw minn waħda mill-ikbar kriżijiet li affaċċjat id-dinja, il-pandemija, u qed niġġieldu kriżi oħra, il-bidla fil-klima, ftit li xejn se ntejbu s-sitwazzjoni bir-retorika partiġjana saħqet il-Gazzetta. Dan wara diskors b'ton konfrontattiv u tonalità dispreċjattiva minn Bernard Grech. Deputati mixtrija, Sur President, il-ftit għodda illi għanna biex naħdmu dan ġibtuhom farsa. Kif tridhom jiftħu ħalqhom jekk xtrajtuhom kollha.